Maltin u għawċin minn fuq YouTube u Facebook. Lejla ħad titkellem waħda mill-kellima, waħda mill-responsabli, djakni, ministru tal-mulej, mara tal-mulej, oħt fi Kristu u anka bint fil-fidi. Ħalleluja Romina Magro li żgur ħajitkellem il-mulej minn fomma. Il-qawa b'qalbkom miftuħa u għatu ċabċipa fi Ġesus Kristu. Hello, everyone. Mela, eżatt testimonjanza naqra żgħira ta' malajr. Oħti llum fil-mulej qalt li jaqgħu inti ħadd ipritka. Ħadd fejn tafina. Qalt li tidher pregnant imma mhux għax nidher pregnant bil-kelma tal-Alla, ħalleluja biex jasal il-messaġġ li tafalli fuq qalbi l-mulej. Amen. Mela, nitlob l-Ispirtu Santu ħalli jieħu over fija jitkellem, l-Ispirtu Santu tkellem inti minn fommi, nitlob Mulej Qaddis biex tmiss il-qlub, tiftaħ il-widnejn, tiftaħ l-għajnejn u għamel missier li dan it-talim Mulej Qaddis li ġej mit-tron tiegħek li jbiddilna biex inkunu noġbu lilek u nkunu nixbħu iżjed lilek missier. Mela, meta fittixt meta l-pastor qalli biex għalli inti, pritka, nar l-erba, għatlu ok. Insomma, ħafittex wiċċ il-mulej, ħalli nara x'messaġġ ħajtini. U l-Ispiritu tal-mulej jridni nenfasizza fuq parabola. Jekk tiftħu l-kelma miegħi, iftħu l-kelma tal-la Mattew 13. Mattew 13. Mela, u ħanibda naqra. Issa, jiena ħanibda naqra u ngħidilkom eżatt il-messaġġ li jrid jgħaddi l-mulej. Mela, minn vers 1. Dakinhar stess Ġesu ħareġ mid-dar u qagħad bil-qiegħda ħdejn il-baħar. U ġmiegħ kbar ta' nies inġemgħu madwaru hekk li tala fuq dgħajsa u qagħad bil-qiegħda u l-ġemgħa kollha qadet fuq ix-xatt. Mela qed naraw il-Ġesu fuq id-dgħajsa u n-nies, il-komplement tan-nies qegħdin fuq ix-xatt. That's very nice. U tħaddet magħhom fuq ħafna ħwejjeġ bil-paraboli billi qal, ara wieħed li jiżra ħareġ jiżra. Vers 4. U jiżra xi żerrat waqgħu mal-ġenb ta' triq u tjur ġew u belawhom. Oħrajn waqgħu fuq art bil-blat fejn ma kellhomx ħafna ħamrija u malajr nibtu għax ma kellhomx font ta' ħamrija. Vers 6. U malli telet ix-xemx inħarqu u billi ma kellhomx erruq nixfu. Vers 7. U oħrajn waqgħu fuq ix-xewk u x-xewk kiber u ħonoqhom. Iżda oħrajn waqgħu fuq art tajba u għamlu il-frott. X'għamlu? Għamlu il-frott. Biċċa mid-darba, biċċa 60 u biċċa 30 darba. Iktar quddiem vers 18 Ġesu ispjegaħilhom din il-parabola u ħanaqrawha flimkien vers 18. Isimgħu mela l-parabola ta' dak li jiżra. U qed jgħid mela xi ħadd meta jisma' xi ħadd il-kelma tas-saltna mela issa qed naraw għal min ma jafx iż-żerrija hija il-kelma. Mela ħanerġa' nibda. Meta xi ħadd jisma' il-kelma tas-saltna u ma jifhimix, imbagħad jiġi l-ħażin jaħtaf dak li nżara f'qalbu. Dak li nżara fil-ġenb ta' triq qed jispjega x'qal fil-bidu. It-tieni wieħed iżda dak li nżara fl-ard bil-blat u dak li jisma' il-kelma bil-ferħa mill-ewwel il-qaħħa imma m'għandux erruq fih innifsu u jżomm għal ftit. Għax meta jinqala l-għali, jinqala n-niket, jinqala l-persekuzzjoni, jinqala l-inkwiet, jaqta' qalbu u jitfixkel malajr. Vers 22. Dak ukoll li nżara qalb ix-xewk, x'inhuma qalb ix-xewk? U dak li jisma' l-kelma u l-ħsibijiet ta' din id-dinja l-qerq tal-għana joħonqu il-kelma u jisir bla frott.
isir bla frott. Iżda dak li nżara fl-art tajba u dak li jisma' l-kelma u jifhimha u jagħmel ukoll il-frott mela qed nerġa' ngħidha, iżda dak li nżara fl-art tajba u dak li jisma' l-kelma, li jifhimha trid li jagħmel il-frott. Mela qed naraw li l-għadu jiġi biex jisraq, jeqret u joqtol. Naqblu hawnhekk? Mela jiġi biex jisraqlek il-kelma, jiġi biex itik il-problemi fil-ħajja tiegħek, jiġi bil-persekuzzjoni, jiġi bil-inkwiet, jiġi bit-tlellix tad-dinja u l-għanna tad-dinja, jiġi biex ifixklek, ifixkel l-fokazzjoni tiegħek minn fuq Kristu, jiġi jtelliflek il-pożizzjoni tiegħek minn fi Kristu, jiġi jtelliflek is-salvazzjoni u jħodlok ruħek. Il-mulej jgħidlek tħallihx itelliflek il-pożizzjoni li għandek fi Kristu. Luċifru kellu pożizzjoni meta kien fej Ġesu, fej Alla l-Missier, Luċifru kellu pożizzjoni. U pożizzjoni tajba kellu, kien iffaħħar il-mulej, kien l-isbaħ wieħed fost l-anġli. Tilef il-pożizzjoni tiegħu għax għal Alla l-kreatur li bda xi ħaġa tkun baħnan li tgħir għal Alla li jista' kollox, Alla tal-univers. Bil-prajt u bil-gburija tiegħu tilef il-pożizzjoni. U jrid itellef tiegħek u tiegħi dan hekk irid jagħmel itellef u joħodlok il-pożizzjoni tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek tħallih jgħidlek il-mulej. Hawnhu it-test tiegħek taqax għan-nassa tal-għadu, taqax għan-nassa tal-Luċifru. Tkun xiblaħ imma kun għaqli, kun ir-ras u mhux id-demb, kun minn fuq u mhux minn taħt. Halleluja. U tkun il-passi qudiem u tkun taf x'ħajamel minn qabel. Għalhekk huwa importanti li nqattaw ħin mal-mulej. Mela, u titkun għaqli, iżda kun bħal dak ir-raġel għaqli li jitkellem. Ġesu f'Mattew 7, ħammorru Mattew 7 flimkien. Mela, Mattew 7, vers 24. Għalhekk kull min jisma' dal-kliem tiegħi u jagħmlu inxebħu ma' raġel għaqli. Mela tisma' l-kelma kif qedtilkom. Tisma' kemm mhux jiena tilkom il-kelma tal-Alla. Tisma' l-kelma, tifhimha u tagħmel il-frott. Mela jekk tisma' l-kelma u tagħmilha inxebħu ma' raġel għaqli u li bena daru fuq blata. Il-blata li ma titħarrek qatt. Dan bena l-pedament fuq blata. U kull min u nizlet ix-xita u ġew il-widien u nefħu l-irjaħat u ħabtu fuq dik id-dar u ma waqgħetx għax kienet mibnija fuq il-blata li ma titħarrek qatt. X'inhi l-blata? Il-blata hija Ġesu Kristu. Ġesu Kristu huwa il-kelma. U fuq il-kelma aħna rridu nibnu, rridu nkunu bħal dik is-siġra tinniżel l-eruq tagħha fil-kelma. Ħalli meta jiġi l-inkwiet, jiġi trabil, jiġi l-persekuzzjoni, jiġi biex jipprova jaqilek, tinsiex li l-għadu dak hu xogħlu li jipprova jaqilek minn fuq il-pożizzjoni li inti għandek fi Kristu u tilif għall-pożizzjoni u rrid jitlef tħallix li neħħilek il-pożizzjoni tiegħek fi Kristu. Mela, tħalli xejn li jaqilek minn fuq il-blata. Jien ħanejt xi ħaġa personali tiegħi għaddejt minn inkwiet, fuq inkwiet, persekuzzjoni, jina ili Kristjana issa grazzi mulej għal 10 snin. U aktar ma kien jiġi l-inkwiet, bdejt nitgħallem li iktar ma beda jiġi l-inkwiet fil-ħajja tiegħi u persekuzzjoni, iktar bdejt infittex il-mulej. Iktar ninżel għal-kubtejja u nitlob u nersaq leħ fit-talb, iktar infittex il-kelma u nintela bil-kelma u nipprova sa ma kontx naf jiena għax kont għadni fil-bidu ġifieri u drajt dik il-sistema li kull ħaġa da infittex anke jekk ma jkolli xejn xorta nfittex il-mulej. Għax xiex lajnuna minn għandu tiġi u minn imkien iżjed. Amen. Mela,
Testimonjanza, waħda mit-testimonjanzi, din hija hekk. Mela nirċievi bad news u persekuzzjoni wara ħafna bad news u disappointments u dan. U għal-bidu kont isni naqta qalbi, kont isni bħal Elijah, rrit imur ninħalba ġar biex ma jkollix daw l-affarijiet. U insomma, u għat mussan ir-rabja, mussan paxxieħ il-xitan. U bat, u bdejt infaħru. U bdejt infaħru fl-ispirtu fil-verità. U bdejt infaħru hekk. Dik il-song jilleki nadurak o Allahaj, jinnatik ġi, għax inti s-saltan b'qawwa u verita. U dak il-ħin, waqt li qed inkanta u faħħar il-mulej fl-ispirtu fil-verità, għal-kalli għajnajja maluqin, il-mulej ippermetta li nara xinu qed jiġri fl-spiritu. Rajt, it-tron tal-għadu, tal-Luċifru, tronnek, u tnejn oħra fil-ġnub, wieħed neħal naħa oħra. U rajtu siluet u wara fil-background kien hemm in-nar tal-infern. U jien fl-ispirtu ndunajt, kont naf li huwa Luċifru innifsu, u waqt li qed infaħru rajthom jħarsu lejn xulxin. Tipo qegħdin jgħidu għadna kemm qed nagħmlu la persekuzzjoni, għadna qed nippruvaw nagħmlu biex taqta' qalba biex titlaq noħorġuha mill-pożizzjoni tagħha u għadha tfaħħar lil mulej. Ara kemm vera meta jiġu persekuzzjoni miflok taqta' qalbek u tmur lura fid-dinja u fil-ħmieġ kompli keep pressing forward, ibqa tlob, ibqa faħħar il-mulej, għax ħanejdlek verament fixklu, għas ikun jaf xinu jagħmel il-xitan. Halleluja. Mela fej wasalt? Mela, ħanejdilkom storja ta' Gideon. Gideon, din l-istorja qiegħda fit-Testament l-Antik. Jekk immorru fl-imħalfin 7. L-imħalfin 7. Mela, u ħanaqra minn vers 5. Issa, hawnhekk naraw li f'din l-istorja naraw li kif għażel il-gwerriera ta' Gideon. Il-mulej stess għażel il-gwerriera ta' Gideon. Mela, 5. Għalek, u nizzel in-nies ħdejn l-ilma, u l-mulej qal il-Gideon, mela, nizzel in-nies ħdejn l-ilma. U l-mulej qal il-Gideon, kull min jilaq l-ilma birsinu bħalma jilaq u l-kelb, edu għalih, u kull min jinżel arkubteħ biex jixrob edu għalih. Mela, u hekk ġifieri, Gideon irid jażel is-soldati taħila, sewwa, u l-mulej qallu ħalli fidi, jien ħanejnek, jien ħanażilhomlok. Jien nara min huma dawk li huma taħila, dawk li huma alert, ħanażilhomlok jiena. U l-mulej ordna lil Gideon u qallu niżżel dawk in-nies ħdejn l-ilma. U fejn l-ilma, niżżel dawk in-nies. U jien, the great I am, nittestjom. Dawk kienu xi 10,000 raġel niżlu fejn l-ilma u tbaxxew. Ovvjament, dawn niżlu kif raw l-ilma daw qabadhom laċċu bdew jixorbu. Mela l-maġġoranza tan-nies tal-irġiel daw tbaxxew għal tulhom mal-art u bdew jixorbu bħal kelb. Sewwa, dak grupp kbir minnhom xorbu bħal klieb mindu din. Iżda 300 biss xorbu mill-ilma għadwar kubtejhom u jtallaw l-ilma. Mela, huma qegħdin alert. U fl-istess ħin biex jixorbu qegħdin alert għall-għadu hawnhekk sewwa u biex jixorbu qed itallaw l-ilma u jixorbu u indim għadhom alert għall-għadu. Lil min taħseb li Alla għażel? L-ewwel waħda u t-tieni waħda? Tieni waħda, proset. Ħafna huma l-imsejħin iżda ftit huma l-mażulin. L-istess ħaġa aħna il-mulej jittestjanna lilna.
Jekk inti ħatibqa' rieqed spiritwalment, tibqa' rasek mazza kif kienu dawk l-irġiel għaltulhom qed jixorbu mazzin fl-ilma u mhux qed jaraw l-għadu tagħhom, dawk in-nies intafgħu mal-art għaltulhom u għazzu wiċċhom fl-ilma. Hawnhekk jien ngħidlek tibqa' il-mulejjer tibqax maddas fit-tlellix tad-dinja, tibqax maddas fl-affarijiet ta' din id-dinja, tħallix lill-għadu jitelfek u tħallix l-għadu jisraqlek il-kelma. Amen. Tinkwetax, taqtax qalbek meta jiġi l-inkwiet u l-persekuzzjoni u tħallix l-ħsibijiet ta' din id-dinja itelfuk. Il-qer u l-għana joħonqulek il-kelma għax issir bla frott. Issir bla frott. U meta tkun Kristjan bla frott, hemmhekk you are fajnejn il-mulej, you are disqualified. Għax il-mulej irrid Kristjani, poplu, soldat, disċipli, qalbina, alert, għall-għadu, moħħhom hemm u għaqlin. F'Mattew 3:13 il-mulej jridna mhux biss li ma naqtawx qalbna, iżda anka waqt li nkunu din importanti, waqt li nkunu għaddejjin mill-problemi tagħna stess, waqt li nkunu għaddejjin mill-problemi tagħna stess, u jridna li nagħmlu l-frott. Ara kemm hija ħaġa importanti li ma naqtawx qalbna imma aħna stess nagħmlu l-frott, ngħinu l-ħaddieħor, nollu l-ħaddieħor, insaħħu ninkoraġġu l-ħaddieħor għalkemm li aħna nkunu għaddejna mill-problemi aħna stess. U berkitni ħafna wkoll il-messaġġ ta' oħtna ta' nhar is-Sibt, oħtna Marija, u x-xerjat magħna u qaltilna x'poġġila fuq qalba. U qaltilna hekk, il-mulej jridna u ħansemmiħa missitna ħafna. Il-mulej jridna inkomplu nieħdu ħsieb xulxin, u nħobbu lil xulxin, u nbirku lil xulxin, u nibnu lil xulxin bħala aħwa fi Kristu. U semmit Galatin 6:10, take advantage of every opportunity to be a blessing to others. Aħtaf l-opportunità int minn xi għaddej u kun ta' barka speċjalment lil ħuk u lill-oħtok fi Kristu. Amen. Jekk immorru Mattew 13 issa 24. 24. Parabola oħra il-mulej ġabilhom. Għallilhom hekk Ġesu, is-saltna ta' smewiet tixbaħ bniedem li żara ż-żerrija tajba fil-għalqa tiegħu. 25. Iżda huma u reqdin in-nies, mela x'inhi din? Huma u reqdin. In-nies ġie l-għadu tiegħu u żara sikrana, mela ara kemm irridu nkunu alert biex ma nħallux l-għadu jiżra s-sikrana. Iżra ż-żerrija tajba fl-għalqa tiegħu u la torqodx, la tonos, iżda għamel it-tajjeb f'kull żmien. Għax jekk torqod li warqat spiritwali sewwa kif isemmi f'Mattew 13-25 jiġi l-għadu u jiżra s-sikrana. U dan huwa t-titlu ta' dan il-messaġġ. It-title ta' dan il-messaġġ huwa mela la tibqax rieqed, kun alert u għamel il-frott. Amen. Mela, u saqsi lilek innifsek, jien rieqed spiritualment, qed noġob lil-mulej. L-irqad spirituali jaħwa huwa dnub. Il-mulej ma jridniex għaż-żenin u ma jridniex norqdu spiritualment għax l-irqad naturali huwa forma ta' mistrieħa lina sewwa. L-irqad u las ma jagħtix glorja l-mulej. Ġesu li d-disċipli tiegħu meta waslet ġiet is-sija tiegħu li jiġi maħtuf u sallab kien qed jitlob. U jara li d-disċipli tiegħu reqdin. Ħannorikom fej qiegħda di qiegħda Mattew 26. 26-40.
U ġi fejn id-disċipli u sabhom reqdin. Ġesu ġi fejn id-disċipli. Ġifieri Ġesu hemmhekk kien qed jitlob biex jara id-disċipli ram reqdin. U qal lil Pietru, kif ma stajtux tisħru sija miegħi 41. Isru u jitolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. Amen. Mela. Issa hawnhekk Ġesu, ovvjament, kellu jissallab mhux id-disċipli, iżda xorta wissihom biex iqumu u jitolbu għalihom infushom stess biex ma jidħlux fit-tiġrib. Il-kelma isħru hawnhekk tfisser wake up, kun alert, tħeġġeġ, stay alert, għajnejk miftuħa bħal kokka. Amen. Mela dik issa, anka proverbju Malti jgħidlek min jorqod, ovvjament, ma jaqbadx ħut. U l-mulej jgħidlek u jwissik mir-raqda, torqodx, tħallix li jaqladu li jaljenak, u itlob, tħallix il-ħażin jisraqlek il-kelma, iżda ddikjara l-kelma talla fuqek, tħallix il-persekuzzjoni u t-tajjir tan-nies ifixkluk. Ftakar l-imberkin huma dawk li huma persegwitati f'ismi jgħidlek il-mulej. Għax tagħhom hija s-saltna, rejoice meta jiġu l-persekuzzjonijiet. Tħallix l-għana tad-dinja u tlellix u l-flus joħonquk u ssir bla frott. Ftakar li din id-dinja u kull ma fija jispiċċaw u ma jiswew xejn. Il-kelma tiegħi jgħid il-mulej ma tispiċċa qatt. Il-kelma talla hija eterna u stabbilita u ma ħadd inbidel għal ħadd. Amen. Mela. Jekk imorru f'Proverbs 6, Proverbs. Għawek naraw kemm jobodu las il-mulej, kemm jobod. Proverbs 6, vers 4. U nikwota, la tatix nas lill-għajnejk u lanqas xfar għajnejk lanqas mistrieħ. Vers 5. Eħles bħal qażila minn id il-kaċċatur u bħal lasfur minn id in-nassab. Tgħidlek eħles lilek innifsek mill-ladu u tagħna eżempju bħal qażila teħles minn id il-kaċċatur u bħal lasfur jeħles minn id in-nassab. Kun alert, kun bajnejk miftuħa, ħalli ma titħolx fix-xibka tan-nassab, ma titħolx fix-xibka tal-għadu li lest biex jibla, lest biex jonsob u jaħtaf. Eħles lilek innifsek. Amen. Vers 6 jtina eżempju tan-nemla, sa din nemla m'għandix la kap, m'għandha ħadd fuqha u jgħidlek hekk, mela vers 6. Mur għand in-nemla jażżin, ħares lejn id-drawwiet tagħha u kun għaref li la għandha kap, la soprastand u lanqas padrun. Fis-sajf tħejji l-ikel tagħha u tiġma l-proviżjoni tagħha fi żmien il-ħsad. Meta se tqum minn nasek jgħidlek, ftit torqod, ftit tonos, ftit idejk marbuta biex tistrieħ, hekk jiġi il-faqar fuqek. Bħal wieħed ħallil. Bniedem li ma jiswa għal xejn. Raġel ħażin. Hekk jiġi dak las. Tiġi ma tiswa għal xejn. Bniedem ma jiswa għal xejn. Raġel ħażin jimxi bil-qerq ta' xofteħ. Bniedem li ma jiswa xejn il-mulej, kifetilkom jobot laż, bniedem mażżin ma jagħmilx frott u jekk tgħid mela tħobb il-mulej. U suppost jekk tħobb il-mulej tagħmel minn kollox biex toġbu u tagħmel il-frott. U din tiġi bl-intimità ma' Kristu Ġesu. Li bħalissa huwa s-suġġett tal-pastor tagħna li tkellmu wkoll xi jaħwa Dwayne, Eltin ukoll u Ruben fuq l-importanza tal-intimità mal-mulej. Mingħajr intimità aħwa ma tistax twettaq il-frott. Jekk Kristjan verament iħobb il-mulej b'qalbu kollha, b'saħħtu kollha u b'ruħu kollha, ħajżomm il-kmandamenti
ħajobdih mela l-mulej u jekk tobdi żgur ħatamel il-frott minn 30, minn 60 u minn 100. U nikwota Ġwanni 15, di vera toġobni din l-iskrittura 15, Ġwanni 15. Fej jgħidlek li Ġesu huwa id-dilja. Mela, da Ġesu qed jitkellem, jien id-dilja tas-sewwa u missieri il-bidwi. Kull ferra fija li ma tagħmilx frott inneħħija. X'inhi ta' Ġesu ta'. Kull ferra li ma tagħmilx frott inneħħija. U kull ferra li tagħmel il-frott insaffija biex tagħmel aktar frott. Vers 3, intom issa ndaf minħabba l-kelma. Min jaqra l-kelma ħwa u min jimxi fuq il-kelma, hekk jgħidlek hawn minħabba l-kelma, intom tkunu ndaf minħabba l-kelma li kellimtkom, jgħid Ġesu. Vers 4, ibqgħu fija u jiena fikom, bħalma l-ferra ma tistax tagħmel frott minnha nfisha. Għajr jekk tibqa' fid-dilja, hekk intom lanqas tistgħu għajr jekk tibqgħu fija, ma nistgħu nagħmlu xejn mingħajr Ġesu Kristu aħna fil-ħajja tagħna, ma nistgħux aħna nagħmlu frott mingħajr Ġesu Kristu, ma nistgħux aħna mingħajr intimità fil-ħajja tagħna nagħmlu l-frott, inkunu bla frott u ma nkunx ovvjament ma nagħtux glorja lil mulej. Vers 5, jien id-dilja, intom iż-raġel, min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Hekk wieħed ma jibqax fija jirtema il-barra, bħal żarġuna, jirtema l-barra, ma jiswa xejn, jirtema. U jinxef, u jinġewmaw in-nies u jitfawhom, jitfawhom fin-nar. Jitfawhom fin-nar u jinħarqu. In-nar x'inhu n-nar? Ekku, l-infern. Ekku, ara kemm irridu noqogħdu attenti u alert ma naqgħux għan-nassa u għax-xibka tan-nassab u għax-xibka tal-għadu u nagħmlu r-rida tal-Alla u noġbu u niglorifikaw lil mulej. Vers 7, jekk tibqgħu fija u jibqa' kliemi fikom itolbu kull ma tridu jisrilkom. F'dan niglorifikat missieri u tagħmlu ħafna frott. Hekk isiru id-dixxipli tiegħi. Dawk l-aħwa li jagħmlu l-frott huma d-dixxipli tal-Alla. Bħalma ħabbni l-missier hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi tibqgħu fl-imħabba tiegħi bħalma ħarrist jien il-kmandamenti ta' missieri u nibqa' fl-imħabba tiegħu. Halleluja. Mela, rajna li min ma jagħmilx frott, il-mulej jitfaħħa fin-nar. Fl-infern. U hekk ġrala li kif seħħet dik it-tina jekk immorru Mattew 21. Mattew 21. 18. Vers 18. Fejn Ġesu ra din is-siġra tat-tina u ra li mingħajr frott. U qalilha hekk. Mela. 19. U x'ħin ra siġra tat-tin fit-triq resaq lejha u ma sab xejn fiha ħlief wera u qalilha qatt iżjed ma jsir frott minnek għal dejjem. U dik is-siġra, dak il-ħin is-siġra ta' dik it-tina nixfet. U hekk isir, l-istess il-bniedem, il-poplu tal-Alla ma jagħmilx frott, jinxef. U jekk jinxef, il-mulej m'għandux jambih fis-saltna tiegħu, il-mulej ma jridx nies għażenin, ma jridx nies bla frott, ma ovvjament ħajtajjara, ħajqaċċata dak il-bniedem. Għalhekk aħwa dak li jagħmlu frott huma dawk li ma jagħmlux frott huma dawk li ma jiswew xejn, dawk li l-mulej dawk huma żenin u l-mulej qaċċathom. U f'Luqa 3 jgħidilna Luqa 3:9. U issa wkoll in-mannara, mela qed naraw il-mannara, da Ġesu l-mannara mal-erq tas-siġar għalhekk kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb,
tinqata u tintafa fin-nar. Fej? Fin-nar. Ara kemm importanti nkunu alert aħwa. U ma naqgħux għan-nassa tal-għadu. Il-mulej ma jridx poplu għażin u li ma jiswa xejn fis-saltna tiegħu. Iżda irrid ħaddiema qalbina alert għall-għadu jaħdmu fl-alqa tiegħu u li jagħmlu l-frott tajjeb għall-glorja ta' ismu. Mela, kun fidil biex il-mulej jafdak bil-ħafna. U jekk il-pastors qabdukom tagħmlu xi ħaġa, għamilha mingħajr gergir, għamilha b'qalb ta' gratitudni, għamilha l-mulej u toqgħodx taqabbad lir-raġel tiegħek jew tqabbad il-mara tiegħek jew tqabbad it-tifla tiegħek jew it-tfal tiegħek għax il-mulej hemmhekk qed jittestja lilek, qed jara kemm inti jekk intix fidil bil-ftit ħalli mbagħad għada pitada jużak għal ħafna. Amen. Mela, Ġesu għabda, rajna fil-Ġon 15, Ġesu għabda u hekk aħna rridu nobdu bħal Ġesu. U jekk ma nibqgħux fih ma nkunux nistgħu nagħmlu il-frott. Inut li tgħidlu mulej, inħobbok u ma tagħmilx dak li jritu, u ma tagħmilx il-ġid u ma tagħmilx it-tajjeb. Għax ovvjament dik fajnejn il-mulej hija ipokrazija. U l-ipokrazija l-mulej di joboda, ovvjament. Ħadd mu sa jgħaddi biż-żmien balla Alla jara kollox, Alla mhux ħajara l-wiċċ ta' Alla jara l-qalb. U ovvjament mhux se tgħaddi żmien balla, imma l-unika ħaġa li tkun qed tagħmel tkun qed tgħaddi bik innifsek, tgħaddi żmien bik innifsek. Amen. Itolbu mela aħwa biex tibqgħu sħaħ, kunu wieqfa u tkunu tistgħu tagħmlu l-frott. Itolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib għax ma tafux l-jum u lanqas is-sija li fiha għandu jiġi l-bniedem. Mela meta jekk tiġi quddiemu, inti xi trid tisma' mingħand il-mulej meta tiġi quddiem it-tron tiegħu. Well done, my good and faithful servant. Għax dejtni u għamilt dak li qabbattek tagħmel u għamilt il-frott, jew tisma' warrab minni jaqaddej ħażin ma nafekx. Għax fittix dak li jaqbel lilek biss. Kif qalet tfajliet il-boloħ. Li nsibuha fil-Mattew 25. Issa dawk smajnija qabel minn predikaturi oħrajn ta' qabli qalu wkoll li kemm il-boloħ u kemm it-tfajliet il-boloħ u kemm il-laqlin it-tnejn li huma kienu qed jistennew lill-arus u daw it-tfajliet il-boloħ li minna lihom li il-mulej ħajjaħodhom miegħu u qalilhom tassew ngħidilkom ma nafkomx. U naraw ukoll f'dak il-chapter Mattew 25 vers 21 naraw li l-mulej jifret it-tajbin minn mal-ħżiena. Mela Mattew 25 21. It-tajbin dawk li huma obbedjenti jitfaħħom fil-lemmin tiegħu bħalma qiegħed Ġesu fil-lemmin tal-missier. Amen. Il-ħżiena, id-diżobbedjenti, l-ipokriti, dawk li huma selfish, jitfaħħom fix-xellug. Tal-lemmin jgħidilhom ejjew jamberkin, irtu s-saltna mħejjija likom minn qabel il-foundation ta' din l-art għax kelli l-ġuħ u tajtni nikol, għax kelli laċ u tajtni nixrob, arwin kont u libbistni, fil-ħabs kont u ġejt iżżurni. U dak li għamiltuh ma daw in-nies għamiltuh miegħi. U tax-xelluk jgħidilhom morru minn fejni jamis ħutin fin-nar ta' dejjem imħejji għax-xitan u d-dimoni tiegħu għax qatt ma miltu ġid ma' ħadd ieħor. Aħwa, l-infern huwa magħmul għax-xitan għal-Luċifru għad-dimoni. U x'jaten ma jridux laqqas huma stess tant kemm hemm terrur u teżżiż ta' snin fl-infern li laqqas huma stess ma jridu joqogħdu hemm, imma jridu li jagħmlu fil-bniedem
sewa u jippruvaw jaħkmu moħħu biex jipprova juruħ ċertu affarijiet. Dafsuh fil-affarijiet tad-dinja li manna xejn aħna ma jridniex il-mulej nibqgħu f'din id-dinja. Li jippruvaw itelfulu l-kelma, jisirqulu l-kelma, jippruvaw jagħmlu minn kollox biex itelfulek il-pożizzjoni biex minflok huma jieħdu l-punishment tieħdu intom. Tajjeb hekk, tridu hekk intom. Ma naħsibx li għaw xi ħadd irid jidħol fl-infern f'dak it-terrur li meta laqqas ix-xjaten stess ma jridu jmorru hemmhekk. Ma tħall aħwa l-infern huwa post tal-biża', ta' terrur, nar kontinwament tinħaraq għall-eternità u m'għandekx nifs hemmhekk. Mela, vers 46 u dawn imorru fil-kastik ta' dejjem. Iżda in-nies sewwa fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mela, ħbieb, jiena għandi ħbieb Amerikani u l-istess nixtieq nixxerja xi ħaġa li hija relatata ma' din u ma li qaltilna wkoll oħtna Marija u għalhekk u ħanikkwotaw bl-Ingliż u ngħidha bil-Malti. And let us not grow weary of doing good. Mela, ma najjewx nagħmlu t-tajjeb aħwa. For in due season we will reap. Għax jiġi żmien li aħna naħsdu. If we not give up, jekk ma naqtawx qalbna, as for you brothers and sisters, do not grow weary in doing good. Għalikom aħwa tajjewx tagħmlu t-tajjeb. For you have need of endurance. Għax intkom ikolkom bżonn sabar fit-tul. So that when you have done the will of God, meta tkunu għamiltu ir-rida talla, you may receive what is promised. Intom tirċievu dak li wedna il-mulej Alla l-Missier. But the one who endures to the end will be saved. U dak li jibqa' sal-aħħar ikun salvat. U din, ovvjament, di meħuda minn skritturi u inxabbaħa ħafna mal-weda li wiet il-mulej lill-Abram. U di jeda f'Lut 6 u nixtieq nixxerja magħkom ukoll Lut 6. Lut 6, 15. U hekk wara li bis-sabar qatt jistenna. Mela Abram u hekk bis-sabar qatt jistenna għal l-weda. U vers ta' qabel, anzi ħanaqra minn 10, għax Alla mhux blaħaq biex jinsa x-xogħol tagħkom u l-ħidma tal-imħabba li wrejtu għall-ismu rajt titkellem għal dawk li jagħmlu l-frott sewwa fuq din l-art. Ma jinsix għax Alla jara kollox. Xejn mu moħbi quddiem it-tron tiegħu. Bil-qadi li qdejtu u li għadkom taqdu l-qaddisin u aħna nixtiequ li kull wieħed minnkom juri sal-aħħar l-istess ħeġġa għat-twettiq sħiħ tat-tama biex ma titażnux imma tixbħu lil dawk li permezz tal-fidi u s-sabar jirtu il-wedi. Għax meta Alla għamel weda ma' Abram billi ma satax jaħlef, Alla ma satax jaħlef b'wieħed akbar minnu għax Alla stess u kbir minnu nnifsu. Amen. Bniedem tassew jaħlfu bl-akbar għal-jom u l-ħalfa bħala rabta bit-tmiem ta' kull ġlieda. Għalhekk Alla billi rid juri aktar. Alla u hekk imbagħad qal l-Abram tassew għal dan ovvjament għax Abram baqa' sod, baqa' jistenna bis-sabar fit-tur u Alla għallu hekk tassew tberik jiena nbirkek u nkatrek u narġa' nkatrek. Mela aħwa taqtawx qalbkom, il-mulej jara kollox, keep on pressing forward, ħalli ma nħallu xejn ibedna mill-intimità ta' Kristu, għax ovvjament jekk ma nkunu mingħajr intimità ma' Kristu nkunu bla frott u kif rajna min ikun bla frott il-mulejja ilgħu u jintafa' fl-abbissi tan-nar. Għax ma jiswa xejn. U dak li tiżra taħsad, min jiżra las jaħsad il-faqar.
U nixtieq ngħaddi wkoll Galatin 6:8 għax min jiżraq għal ġismu, minn ġismu jaħsad it-taħsir. Iżda min jiżraq għall ispirtu mill-ispirtu jaħsad il-ħajja ta' dejjem. U ħa najjewx nagħmlu tajjeb jekk ma nintelqux naħsdu meta l-ħsad jasal f'waqtu billi issa għandna żmien ħalli nagħmlu l-ġid lill-bnedmin kollha u l-aktar lil dawk tad-dar il-fidi. Amen. Minna ħatijaj bil-lest u Minna ħatijak lest. Minna ħat al-mulej lest jew le? Naħseb lest. Jina għandi Number 1, naħseb li nħoss li għanna ħanaqra l-kom skrittura ta' għax minna ħatijaj mux lest. Romani 8, marru hemm, ħalli ngħidu talba flimkien. Romani 8. Xi sentej ilu kont għamilt messaġġ fuq l-ispirtu tan-nas. U titkellem il-Bibja wkoll fuq il-raqda tal-mewt li ħafna jedħlu fija. U għandha x'aqsam ma' dak li tkellimt il-lejla inti, sister. Imma ħanaqrakom din skrittura u ħanitolbu talba flimkien. Romani kapitlu 8. Minn Ġwanni kapitlu 15 Ġesu jitkellem jekk intom tibqgħu fija, intom tagħmlu l-frott u l-frott li jibqa'. Mhux ħanerġa' nippredka, imma dik biss li semmita wkoll Ramina fiha ħafna xtarbel. Jekk inti tittara l-frott u tagħmel l-frott fil-ħajja tiegħek, trid tkollok relazzjoni kontinwa mal-mulej, tkun intimu ma' Kristu u tkun obbedjenti. Il-kelma obbedjenza prattikament tfisser li inti bqajt imħawwel. Dik tfisser? Obbedjenza tfisser Kristjan obbedjenti, Kristjan li baqa' mħawwel. Sew fi Kristu flat spiritwali u sew fil-ġisem ta' Kristu il-Knisja mill-lat ukoll naturali u parallel spiritwali. Kristjan li ma baqax imħawwel la fir-relazzjoni ma' Kristu u laqqas fil-ġisem ta' Kristu imut, jinxef. U Kristu stess, mhux il-pastor jew l-isqof jew l-apostlu, iqaċtek. Ma tantx huwa kliem inħobbu nisimgħu dawn l-affarijiet, imma Ġesu jgħidu da stess. U stess jaqtek. Issa mhux għax tiżbalja jaqtak ta'. Għax alla ħaġa xkun qagħdna konna, kellna kemm aħna. Imma li inti tibqa' twebbes rasek. U jiena kemm il-darba ngħidha di, hemm knisja mbarra ħafna ikbar mill-Knisja Kattolika u mill-Knisja Kristjana. Għax ħafna Kristjani jew ħadu għalihom fuq xi ġoġġata u baqgħu with the chip on the shoulder. U minn flok chip xi kultant naħseb hemm minnhom li bnew barriera sħiħa. Tkellimt ma' wieħed minnhom dil-ġimgħa u fuq ċoċċati. U meta inti ġor il-chip on the shoulder, taf il-mina tawweġ lilek qalbi ta'. Jekk inti ħadu ġor il-ġebel fuq ġar, taf x'ħad tispiċċa, inti ħad tawweġ ta'. U tmut, u tinxef. Imma ħan nispiċċaw fuq nota pożittiva tal-fidi. Romani 8, vers 31. Għalhekk qedtilkom dil-ġimgħa min jara l-post tiegħi fuq il-page. Jiena għattek kara. Kulħadd jikber bl-Ingliż id-dor aħjar. Every one of us grow. Some grow old by time, but few grow up by choice. Jew tikber għax għaddej żmien, jew tikber għax immaturajt b'deċiżjoni. Amen? Vers 31. X'ingħidu mela quddiem dan kollu? Jekk Alla u amana min jista' jkun kontra tagħna. U lanqas
l-libnu stess ma ħafira. Imma taħalina il-kol kif ma jatix u kollox miegħu, jatina kollox miegħu. Min se jakkuża lil-maħżulin ta' Alla? Alla stessu dak li jġustifikom. Min se jikkundannhom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar li għamil li wiet jinsafu l-min ta' Alla u li jidħol għalina. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? Il-taħbit, id-dwejja, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, il-tiġrib, il-xabla, bħalmu miktub. Minħabba fik il-jum kollu jikkundannawna l-mewt, jodduna bħal naċ għal-qatla, imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa. Bis-saħħa da dak li ħabna, għax jinżgur li l-mewt, l-ħajja, l-anġli, l-qawmin, l-żmien ta' issa u lanqas li ġej, l-setat, l-olu u lanqas il-font, u ebdaħ li oħra ma jistaw qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Kulħadd iqum bil-wiefa. Halleluja. Ejn ngħidu dit-talba flimkien. Number 1, daw kollha li jintkom għadkom mintomx imħawlin fi Kristu. Mhux għax tmur ġa binja, seta kienet il-binja ta' Revra Vlad. Li inti tkollok relazzjoni mhux reliġjon, tibda relazzjoni ma' Kristu. U dan tibdiħ billi l-ewwel pass huwa li inti ddur b'qalbek lejh tarfu bħala s-sit il-mulej u s-salvator ta' ħajtek u tindem minn nubietek. U meta l-mulej sejjaħlek, mhux ġas sejjaħlek biex ixejlek. Uj, ejja, imxi warajja. Lejla, xut minnkom għadkom rajtuħ il-bot mill-bot il-mulej. Il-mulej għajatlek biex inti tibda timxi vera wara. Imma minnkom il-lejla tgħidli passina l-lum lest biex nagħmel deċiżjoni biex nibda nimxi wara Ġesu Kristu għal idejk. Għaw xaħat illum għall-ewwel darba. Timxi ma' Ġesu Kristu, tibda tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk. Għaw xaħat tolli idejkom. Għaw xaħat tolli idejk. Jekk inti għadek qatt ma' din l-għażla li timxi ma' Ġesu. Number 1, mhux ħadħol fija, imma minna Ġesu Kristu m'għandekx protezzjoni. Jekk hemm mamul jaħdem kontra tiegħek, jekk hemm saħta jaħdem kontra tiegħek, jekk hemm mart li inti tista' tiġi skansat minnu jaħdem kontra tiegħek. Il-protezzjoni tinsab f'Ġesu Kristu. Amen. U minna Ġesu Kristu tippassjar id-dritt l-infern. U inti ma tax ma daħjal għalek iċ-ċens ta'. Allura dak kollha li intom tixtiequ tgħażlu l-Ġesu, intom li intom fuq YouTube u Facebook tixtiequ tagħmlu tagħtu ħajtkom il-Kristu, ejd it-talba warajja minn qalbek. U ma tagħżlu l-mulej timxi warah. U kulħadd jgħid wara dit-talba, Missa Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Illum inti kellimtni mulej biex jien ma norqodx u biex ma nidħolx fir-raqda tal-mewt u ninxef u ma nagħmilx frott. Għalhekk mulej qaddis għatini ħajja ġdida fi Kristu. Kun inti mulej millum il-qoddim, is-sit u s-salvatur tiegħi. Nindem minn nubiti mulej. U b'qalbi kollha ndullejk. Jien għandi bżonnok mulej. Ma rridx nintilef. Ma rridx immur l-infern. Ma rridx li l-għadu jkollu sej u seta fuq ħajti u jgħalani minn posti li Kristu għandu għalija. Ġesu, ejja f'qalbi, poġġi fuq tron ta' ħajti. U millum il-qoddim meċċini jint fit-triq tas-sewwa. Ħanimxi warajk mulej bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bil-grazzja tiegħek li taħdem fija. Jiena nemmen inti liben tal-ħaj, int mittalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek inti salvajtni. Illum niddikjara li inta Ġesu Kristu għall-glorja tiegħek Missija. Issa jekk inti qed dik l-ewwel darba llum int salvat. Illum inti turid mill-ġdid, nubetak maħfura smek miġi miktub fuq il-ktib tal-ħajja. Illum tissejjaħ ġenwinament ta' Kristu. Issa, għadha kollha li intom issa ta' Kristu, kulħadd jgħid warajja, poġġi jdek fuq qalbek u għajdi darba warajja. Missa Qaddis, għajda minn qalbek. Anke inti fuq Facebook u YouTube għajda minn qalbek. Għajdu Missa Qaddis. Il-kelma tiegħek hija ċara. Li dawk li jagħmlu fi Kristu ikomplu jagħmlu l-frott. Frott li jibqal dejjem. Imma dawk li ma jibqawx fik mulej jinxfu, ibutu
u ma jagħmlux frott. Anzi jiġu mqaċta u jintefaw fin-nar. Mulej għadis jiena minix wieħed minn dawk li nintefa' fin-nar. Għax jiena ħanibqa' ħaj fi Kristu. Ġessu li sejjaħli huwa Ġessu li jżommni sħiħ u fidil sal-aħħar. Mulej kisser minn fuq ħajti. Kull ħakba tal-għadu, kull influenza ħażina u kisser minn fuqi kull vizzju u dak kollu li jfixkilni fit-triq tiegħi u fil-mixja tiegħi ma' Kristu Ġessu. Invadini issa stess bil-Spiritu Santu mulej. Millum il-qoddim jiena ngħix alert. Ma nerġax naqa' għal nas spirituali. Ma rridx norqod spiritualment. Imma nibqa' imqajjem mulej Ġesu. Alert, aware għal ħajja li insejjaħtli. U minix ħanħalli bl-awtorità tiegħek lill-ebda demonju jaqlani minn posti ma' Kristu Ġesu. Int mulej li sejjaħtli, int fidil li żommni sħiħ sal-aħħar jum. Nati glorja u tifħir. Dan huwa l-wir tiegħi fi Kristu Ġesu. Halleluja. Amen. Nirringrazzjaw ħaħwa. Halleluja. Amen, amen, amen. Intom eżiz aħwa ta' YouTube u Facebook, grazzi tal-li kontu mana l-lejla. Nħħġiġkom kunu mana kull nar ta' 4 u nar ta' 6 fil-7 ta' fil-axija u kull nar ta' ħadd fil-10 ta' fil-ħodu. Pija, grazzi, narawkom, komplu, issaħħu, umbnew fi Kristu u għamlu frott